Bozza ħamra għal-gvern. Is-suq qed iħoss id-daqqa tal-governanza ħażina u l-esplużjoni bla pjan fil-popolazzjoni. Tal-ħwienet in-nies li jdawru l-ekonomija huma ferm inkwitati dwar id-direzzjoni li jinsab fiha l-pajjiż. Din hija l-istampa li toħroġ mill-aħħar sħarriġ li sar mill-Kamra tan-Negozji żaru medji fejn is-sidien tan-negozji esprimew l-akbar tħassib tagħhom bħalissa, il-korruzzjoni u l-overpopulation. Dan l-istudju juri li 3/4 tan-negozju jemmnu illi l-pajjiż sejjer fid-direzzjoni l-ħażina, bil-maġġoranza jaħsbu li matul din is-sena kollox se jibqa' l-istess. Meta ġew mistoqsija dwar l-ikbar sfidi li għandu qudiemu l-pajjiż u li l-gvern irid jagħmel xi ħaġa dwarhom, is-sidien tan-negozji semmew in-nuqqas ta' governanza tajba, il-livell ta' korruzzjoni f'pajjiżna, iż-żieda enormi tal-barranin, l-għoli tal-ħajja u l-kwalità tal-ħajja f'pajjiżna. Dan fil-waqt li l-ikbar żewġ sfidi li qed jaffettwa n-negozji huma n-nuqqas ta' ħaddiema u l-kompetizzjoni inġusta. Nisperaw li nkabru l-ekonomija, irid ikollna biżejjed ħaddiema. Aħna min jaħdem mill-negozji żgħar jekk hu jrid ikabbar irid il-ħaddiema. U hija l-kompetenza tal-gvern preżenti li huwa isib soluzzjonijiet magħna l-privat. Imma fl-aħħar tal-ġurnata ir-responsabilità hija tal-gvern li aħna jkollna biżejjed ħaddiema biex inkomplu insostnu l-ekonomija Maltija. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li l-kompetizzjoni inġusta bejn negozji tinkludi wkoll l-impatt ta' persentaġġi tat-taxxa li huma differenti bejn negozji lokali li jħallsu 35% u dawk internazzjonali li jħallsu 5%. Dan il-gvern fil-manifesto elettorali tiegħu kien għamel li l-kumpaniji żgħar u medji minn 35% jinżlu għal 25%. Meta isseħħ dik u nisperaw li dis-sena il-Ministru tal-Finanzi jieħu consideration biex jintroduċiha, di tnaqqas id-distak li għandna fejn kumpaniji barranin żgħar u kbar iħallsu 5% u il-Maltin iħallsu 35%. Sfida oħra li qed iħabbtu biċċhom magħha n-negozji hija l-pagamenti tard kemm mill-klijenti kif ukoll mill-gvern. Bil-Kamra tan-Negozji żgħar u medji tajt li din hija kultura li trid tinbidel min-naħa tal-gvern. Fost ir-rikomandazzjonijiet li jagħmlu lill-gvern issemmew il-bżonn ta' trasparenza u l-miżuri kontra l-korruzzjoni, kif ukoll il-bżonn li l-infrastruttura titjieb biex tlaħaq ma tkabbir fl-ekonomija. Intant is-survey wera wkoll illi 30% ta' dawk li wieġbu qalu li dħul fi żmien il-festi tal-miliet naqas meta kkomparat mas-sena ta' qabel.